Salm numru 28. Talb u rattil ħajr. Lilek mulej insejjaħ, blata tiegħi la tittarraxxa lija. Jekk int tibqa' siket miegħi, inkun nixbaħ lil min jinżel fil-ħofra. Isma' leħen it-tnejjid tiegħi meta nsejjaħ l-għajnuna tiegħek. Kull meta nerfa' jdejja lejn is-santwarju mqaddes tiegħek. Tiġbornix man-nies ħżiena, ma' dawk li jagħmlu l-ħażen, li kliem ta' sliem jgħidu lil-għajrhom u qalbhom bil-qerq mimlija. Ħallasom skont emilhom, skont l-emejjel ħżiena tagħhom. Skont dak li għamlu jdejhom, roddilhom il-ħlas li ħaqhom. Għax ma jaħsbux f'dak li jagħmel il-mulej, dak li jagħmlu jdejh. U jeqridhom u ma jqajjimhomx iżjed. Imbierek il-mulej, għax sema' leħen it-tnejjid tiegħi. Il-mulej u l-qawwa tiegħi u t-tarka tiegħi. Fih it-tamat qalbi. Ksibt l-għajnuna u ferħet qalbi. Irrodlu ħajr bil-għana tiegħi. Il-mulej u s-saħħa tal-poplu tiegħu. Ken tas-salvazzjoni għas-sultan, il-midluk tiegħu. Salva l-poplu tiegħek, birek il-wirtek, kun ir-raj tagħhom, erfa'hom għal dejjem.